mingħajr sptar mentali ġdid jew investiment f'Monte Carmeli, mingħajr ebda referenza fuq kif se jkun qed jattira aktar ħaddiema lejn is-settur tas-saħħa, l-ebda referenza għal pjan għad-Dipartiment tal-Emerġenza u swali tal-kura psikjatrika wara li t-tender kellu jiġi mġeddet aktar minn darba u lanqas imqar referenza waħda għad-djar tal-anzjani. Minkejja l-appelli kontinwi sabiex il-Gvern jinvesti fi sptar għas-saħħa mentali adegwat jew tal-inqas jibda xogħlijiet estensivi fl-isptar Monte Carmeli, id-diskors tal-budget ma nkluda l-ebda referenza għal Monte Carmeli. Il-budget ma ndirizzax lanqas il-pjan il-qudiem dwar id-Dipartiment tal-Emerġenza u swali tal-kura psikjatrika li t-tender għalihom kellu jiġġedded darbtejn. Madankollu minkejja l-Northern Hub li kien imwiegħed fil-manifest elettorali laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2022, il-Ministru Ġottiena Bela iddeskrivih bħala mathematically impossible dan minħabba nuqqas ta' riżorsi umani. Il-paġni indirizzaw is-settur tas-saħħa f'dan il-budget ma tal-ebda indikazzjoni ta' kif il-Gvern se jkun qed jattira aktar ħaddiema lejn dan is-settur. Fil-budget il-Ministru Clyde Caruana minkejja lajta li l-anzjani se jkunu fiċ-ċentru tal-politika tal-Gvern ma ndirizzax id-djar tal-anzjani. L-anzjani f'Bormla għadhom mingħajr id-dar tal-anzjani war li tkeċċew mid-dar tal-anzjani li kienu fija u wisqanqas semma meta se jkun qed jitlesta x-xogħol fuq id-djar tal-anzjani tal-Imtarfa, tal-Mosta u anke taż-Żejtum. Madankollu Clyde Caruana ħabbar illi se tkun qed issir estensjoni tal-MPICU u anke se jkun qed isir it-tieni teatru ostettriku. Il-Gvern se jkun qed jintroduċi wkoll il-kriopreservazzjoni, ċoe il-ħażna tal-bajda tal-isperma u anka tal-embrjon mingħajr ma ta' aktar dettalji. Tħabbal ukoll proġett infrastrutturali li jinkludi bini ta' ċentru ġdid għal ġbir tad-dem, plażma, pjastrini u ċelloli staminali flimkien ma' bini ta' stabbiliment ġdid għad-dem, tessuti u ċelloli. Wara snin twal ta' wedi Clyde Caruana ħabbar li se ssir lokazzjoni tal-isptar Kering Rek lejn faċilità temporanja sabiex jibda xogħol f'dan l-isptar ikkundannat. Se jkun qed jibda wkoll xogħol fuq l-ewwel blok prinċipali tal-Isptar San Luqa. Madankollu dawk li huma celiac se jingħataw vouchers ta' 85 euro dan fil-waqt li se tkun introdotta klinika tal-obeżità. Il-Gvern ħabbar li fis-sena li ġejja se jinfetħu 3 ċentri reġjonali tas-saħħa mentali ġodda f'Bormla fir-Reġjun Ċentrali u Tramuntana ta' Malta. Se jkunu tisiru wkoll estensjoni tal-ħinijiet tal-ftuħ taċ-ċentri tas-saħħa f'Ħal Qormi u l-Gżira u anke fir-Raba' Għawdex. L-isptar ta' Għawdex se jara estensjoni tad-Dipartiment tal-Outpatients. Clyde Caruana wiegħed ukoll espansjoni tal-kumpless tat-teatru operattiv, it-twaqqif ta' Renal Unit, klinika tal-kura koronarja, introduzzjoni ta' High Dependency Unit, Hyperbaric Unit u spiżerija ġdida.